Jumejn ilu l-Ministru responsabbli mit-traffiku Aron Farrugia indika b'mod ċar illi se jkollna nistennew sas-sena d-dieħla sabiex forsi tinstab soluzzjoni għal problema kbira ta' traffiku, kriżi li ta' kuljum qed jaffaċċja ma' wiċċu l-poplu kollu. Jien deċiż illi s-sena d-dieħla ikollna xi forma ta' riżultat. B'reazzjoni għal dan meta kien qed jagħmel intervent waqt il-programm Net Live, l-opinjonista Malcolm Sejkel iddikjara bl-aktar mod ċar illi l-Ministeru ta' Aron Farrugia falla bil-kbir f'dan is-settur, dan kif il-Gvern naqas milli jindirizza l-isfida ta' traffiku u naqas milli joffri soluzzjonijiet konkreti. Jekk kien hemm Ministeru li falla totalment daw l-aħħar sentej u bir-rispett kollu għall-Ministeru tiegħu Vodri ħerba sieħa għamel fit-traffiku da. U dwar il-proposta tal-Ministru li ċertu servizzi jibdew jingħataw f'ħinijiet differenti, Sejkel qal li din il-proposta se żżid aktar l-ispejjeż b'riżultati li se jkomplu jollew il-prezzijiet. Jekk dan minn għalih li naf biex ħirġin jien jew biex ħajħorġu li jagħmlu trasport eżempju tax-xogħol kmieni, x'ħan għamlu tal-ħwienet nibdew ngħidulhom iftħu fit-tlieta ta' filgħodu. U ma ħajmur jaħdem hu. U jekk tal-ħwienet ħajkollhom jiftħu filgħodu kmieni. Daw ħajkollhom ħadmu iktar ovvjament sigħat. Jiżdiedu l-ispejjeż? Mhux hekk jiżdiedu l-ispejjeż. Kollox qed jindika li l-Gvern għadu ma irrealizzax ir-realtà serji li qed jaffaċċja l-poplu Malti ta' kuljum hekk kif skont il-Ministru is-soluzzjoni li qed joffri jekk tidħol fis-seħħ għalissa se tkun attwata biss għas-sigħat ta' filgħodu. Dan meta ir-rush hour saret xi ħaġa li s-sewwieqa qed jesperjenzaw f'kull ħin tal-ġurnata.